kap waħdu mhux partit, tmexxija waħda mhux partit, it-tesserati il-partit, in-nisem barra illi jsegwuna, jemnu fina, għax aħna rridu għaqda, b'lealtà, il-partit tagħna għal-Malta tagħna. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmiem dibattitu bejn iż-żewġ kandidati għat-tmexxija tal-partit. X'iridu? It-tesserati tagħna ħallif li jaraw il-partit iktar b'saħħtu u jirbaħ l-elezzjoni. Għalhekk qiegħed partit mhux biex jippriedka jitkellem jiddibatti biss, imma biex jirbaħ elezzjoni ħallu mbagħad ittejjeb il-pajjiż. U biex tirbaħ elezzjoni għandna bżonn l-ewwel li jkollok tmexxija b'saħħitha, determinata, kuraġġuża, illi taqla kemm taqla ma tittubax, tibqa' għaddejja b'determinazzjoni u b'konvinzjoni. Irrid ikollok kandidati u ċuħ ġodda illi jridu jagħtu fil-politika, illi jridu jaqdu, jisservu, mhux jieħdu u jissalvagwardjaw it-territorju tagħhom imma jagħtu kollox għall-partit u għall-pajjiż. Irrid ikollna struttura finanzjarja amministrattiva b'saħħitha kif konna qed nagħmlu f'dawn it-3 snin immintom fdajtuna għal-5. Adrian Delija saħaq li partit immexxi minnu se jkompli jgħin lin-nies jiddistribwixxi l-ġid waqt li jgverna fil-waqt li ikisser il-korruzzjoni. Waqt id-dibattitu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fis-snin kollha li ħadem bħala avukat dejjem iddikjara l-ammonti kollha tat-taxxa u saħaq li l-mexxejja tal-Partit Nazzjonalista għandu jkollhom is-saħħa li meta jħarsu lejn il-gvern u jikkritikawh jistgħu jmorru wiċċhom minn quddiem. Meta kienet jitkellem dwar laqda fil-partit, Adrian Delija qal li laqda tiġi meta jkun hemm rieda tajba miż-żewġ naħat u saħaq li prova jaħdem ma' kulħadd ma ħalla lil ħadd barra u stieden lil kulħadd, però stqar li laqda trid tkun b'lealtà sinċira u ġenwina. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista ċertament mhux partit li se jkollu l-korruzzjoni li għandu dan il-gvern fejn fakkar li l-poplu Malti u Awċi qed jinsteraq u qal li l-Partit Nazzjonalista kapaċi jigverna iwaqqaf il-kuntratti korrotti u mill-flus li franka l-pajjiż jinqasam il-ġid fil-pensjonijiet, fil-ġlieda kontra l-faqar, fl-edukazzjoni, fix-xogħol u fil-futur ta' ulidna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li rridu nkunu viġilanti ta' x'inhu l-prezz li qed inħallsu għall korruzzjoni tal-gvern, il-prezz li nitilfu s-sovranità ta' pajjiżna u qal li se jibqa' jaħdem biex kollox ikun investigatu biex kulħadd iħallas ta' emilu fejn l-ebda gvern ma jitħaq bin-nies. Fost il-punti li qajjem Adrian Delija kien hemm il-ħidma tiegħu tul dawn l-aħħar snin fejn fakkar fil-fera taż-żgħażagħ Team Start Partit Nazzjonalista li bdiet taħt it-tmexxija tiegħu, kif ukoll il-vot storiku li ttieħed fil-Parlament rigward id-dikjarazzjoni ta' stat ta' emerġenza fil-klima.